Ftit tal-minuti qabel il-Partit Laburista ħabbar li Miriam Dalli u Clyde Caruana ġew co-opted fil-Parlament, Net News żvela din id-deċiżjoni li ttieħdet mill-Partit Laburista waqt laqgħa tal-Eżekuttiv. Kien il-Prim Ministru Robert Abela nnifsu li laqgħa kemm lill-Grupp Parlamentari kif ukoll lill-Eżekuttiv tal-Partit Laburista biex jiġu diskussi l-co-options ta' Dalli u Caruana. Bekk Robert Abela qed ikompli bil-manuvri biex fil-Parlament ikollu n-nies tiegħu mhux nies li fl-elezzjoni għal mexxej appoġġjaw lil Chris Fern, dan bi preparamenti għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Miriam Dalli se tkun qed tħalli s-siġġu tagħha fil-Parlament Ewropew filwaqt li Clyde Caruana issa se jkun qed iħalli l-rwol tiegħu ta' Chief of Staff ta' Abela f'Kastilja. Din l-aħbar tasal fost aħbarijiet oħra li issa qed issir ħidma biex iktar deputati tal-Labor iħallu s-siġġu tagħhom biex jagħmlu spazju għal nies ta' Robert Abela fosthom Alison Civelli, oħt il-mara tal-Prim Ministru. Sorsi qed jgħidu li oħt Lidja Abela tista' tkun co-opted fil-Parlament fil-ġranet li ġejjin kif mistennija joħorġu aktar riżenji mill-kamp Laburista. Dan però mhux se jkun faċli għall-Prim Ministru kif hemm persuni lesti jippuntaw għal siġġu fil-Parlament ġala darba jkun hemm iktar riżenji. Sorsi qrib il-Partit Laburista li tkellmu ma' dan l-istazzjon saħħu li dawn il-manuvri ta' Robert Abela imorru għal kollox kontra d-demokrazija u kontra dak li mdorin naraw fil-Parlament Malti. Jidher li dawn il-manuvri qed jurtaw mhux ftit lil persuni li sa mill-bidu ma ridux lil Abela bħala mexxej tagħhom. Oħrajn qed jistaqsu jinsabu nkwetati kif il-Partit Laburista b'daqshekk saħħa u anke f'taħir ma rnexxilux isib kandidati biex jieħdu posthom fil-Parlament u kellu jirrikorri għal MEP u għal Chief of Staff.